nafsi tal-li ġejtu għaw mana illum biex niġġildu għal-ġustizja u għal-verità. U biex nuru li aħna ma nibżawx u mhux sajweruna. Ħbieb, ħan niftemu sew fuq xiex qegħdin nitkellmu. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq sptarijiet, jiġifieri, postijiet fejn dejjem tixtieq li ma jkollokx bżonn tmur. Iżda jekk ikollok tidħol hemm, tixtieq li ssib l-aqwa tobba, l-aqwa nurses, l-aqwa faċilitajiet, l-aqwa makkinarju u l-aqwa servizz. It-tobba u n-nurses tagħna iwrewna xi jsar fu waqt il-COVID. Għalkemm bħala grazzi il-gvern tom kedda biex iżidulhom il-paga. U għanna bżonn nagħmlulhom applaws ta' dak kollu li jagħmlu għalina waqt il-COVID. Imma l-isptarijiet tagħna, Joseph Muscat u l-klikka tiegħu bijawhom lil tal-vitals u daw minflok irranġawhom l-isptar San Luqa ġabuh barumbara tal-ħamim. U l-isptar Karen Grek għamlulu bank isu tal-grocer u wara tal-ulem berba 100 miljon euro ġobutom. Tafu todduhom erba 100 miljon euro ġobutkom għax jien ma nafx noddhom. Għax minflok 400 miljon nefquhom biex nerġgħu nġibu l-isptarijiet tagħna, tagħna tal-Maltin u Awċin fuq saqajhom bijawhom lil-ħallelin li fl-isptarijiet ma kinux jifmu akka, imma kienu jifmu ħafna ta', kienu jifmu ħafna, anzi kienu esperti kif idaħlu l-flus fil-but tagħhom. U ta' min kien il-kompliċi magħhom permezz ta' bejħ fażul. Il-vitals serqu l-flus mill-bwiet tagħna tal-Maltin. L-Steward kumpanija falluta qiegħda quddiem il-qrati Amerikani. U aħna il-Maltin u l-Awċin talli bellawlhom flusna irridu ndumu 10 sigħat fil-casualty biex jarawna u jsibunna sodda. U ġieli nispiċċaw b'kamra b'iktar minn xi 40 sodda għax m'hemmx post u m'hemmx sptar ieħor fejn jistgħu jibatuna. Jekk ma nkunux tat-tajjeb u noħorġu l-belli liri, dak għamel dal-gvern. U dawk li daħluna f'din il-bawxata, ma ngħidulhomx ħallelin. Għal dan għandna nirringrazzjawh lil Joseph Muscat. Għal fatt li tradina, li berbqilna flusna, dan kien ir-real deal li hu u ħbiebu jiftaħru bih, u l-ministri l-oħra u l-uffiċjali l-oħra kulħadd ħallih jaffeċċu jasset. U ħadd ma waqfu lil dan mela jew kollaboloh. U lanqas indunaw kif ħallew żewġ kumpaniji barranin ifottu lil Maltin. Jew jekk mhux ċwieċ, ħallelin.
ħallelin għax serqu 400 miljon minn ħal il-Maltin u l-Awċin. 400 miljon minn morda li għandhom bżonn kura. 400 miljon minn pazjenti tal-kanċer li jridu l-morru jitolbu għal-flus li natu aħna Maltin bħalhom lill-istrina biex ikunu jistajħalsu biċċa mill-kura li għandhom bżonn. Vergonja! Imma l-gvern tagħna lill-morda ma jqishomx. Ħalla lil min jisra in-nies l-aktar morda u bot batuti f'pajjiżna biex jagħti il-flus li ħaqhom dawn lin-nies mimlijin saħħa għażik ta' vot. Ma ninsewx ħbieb li f'din is-sitwazzjoni ta' erq il-vittmi huma l-morda tagħna Maltin u Awċin bħali u bħalek. Robert Tabella kull m'għandu jagħmel jitla' naqra sal-Isptar San Luqa biex jara bajnejh kif Joseph Muscat u l-klikka tiegħu ħallew iġibuh dal-isptar. Għax jekk tikkunsidra dan il-fatt, ma tistax ma saqsix għalfejn Robert Tabella qed jattakka l-ġudikatura u mhux isaqsi rendi kont lil Joseph Muscat u lil min kien imdeffess miegħu. U għalfejn qed ikompli jattakka l-ġurnalisti li komplew jikxfu dan is-serq u dawn l-iskandli. Ħan nitkellmu ftit fuq din il-ġudikatura. Mela nibdew bil-famużi 60 ġurnata. 60 ġurnata maġistrat lanqas każ wieħed ma jirnexxielu jagħlaq. Aħseb wara kemm sa jirnexxiela il-Maġistrat Gabriella Vella li kellha tinvestika pata fjum nies wieħed wieħed. Nistgħu naraw kemm kellha xogħol mill-lista twila li ġew imtellajn il-qorti. U jekk intefqu 9 miljuni fuq din l-inkjesta, mela ara kemm kienet ikkumplikata. Kemm esperti Maltin u barranin kien hemm bżonn biex jindagaw il-verità. U ma ninsewx li l-povra maġistrat mhux dal-każ biss kellha 94 inkjesti oħra fuq każijiet differenti. U qiegħda tisma madwar il-mit każ fil-qorti. Mhux aħjar ittihom nies biex jaħdmu lil dan nies miflok joqgħod jgħajjarhom. U wara spiża bħal dik u serq bħal dak, il-Prim Ministru jrid lill-poplu Malti joqgħod jistenna għal wara l-elezzjoni missu wiċċu jisti. Fl-interess ta' min qed jaħseb Robert Tabella? Fl-interess tiegħu tal-ħabibu Joseph Muscat u tal-establishment tal-gvern tiegħu? Jew fl-interessi tal-Maltin u Awċin kollha? Vittmi ta' serq li ħatmu sa jroddulhom għax iż-żewġ kumpaniji li qabad żewġ Joseph Muscat, it-tnejn fallew. Joseph Muscat imbeċilli jew ħażin u ħallil?
x'nistgħu ngħidu? Gvern onest jew mafja? Mela, Robert Abela għalinna li hu bħala Prim Ministru għandu checks and balances fuq il-ġudikatura. Il-checks and balances biex jagħmel xiex, biex jiddisċiplinhom, mhux kompitu tiegħu. Hemm il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja għad-Dixxiplina tal-Ġudikatura. Robert Abela, erġa' qbad dawk l-erba' kotba tal-liġi u arġi bda studja dawk il-kapitli għax insejthom u ħriġ ta' mażetta. Veru mażetta ta' Robert Abela għajjar il-ġurnalisti indipendenti bħala parti mill-establishment li mhuwiex Labour. Imma għadu u jibqa' jaħbi kemm ir-rappreżentanti tal-Labour jintimidaw il-ġurnalisti. L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin ħareġ tliet sqarrijiet fejn tkellmu fuq dawn l-attakki u qalu li huma kontra id-demokrazija. Imbagħad għandna uffiċjali magħżula tal-gvern illi b'impunità kollha jitħallew, jintimidaw u jgħeddu ġurnalisti fil-qadi tadmirijietna. Tadmirijietom, sorry. Kenna eżempju lampanti s-sibt l-ieħor b'Jason Mikallef li għamilha tabuli. Li għamilha tabuli kif jafu u ovvju ma mara ma ridardara. Imma aħna n-nisa ma nibżawx min jiġi jipprova jdardarna. Imur jiddobba ara. U ma ninsewx ħbieb li għalissa hemm manki ħaddiema tal-gvern li qegħdin jiġu medda biex ma jeżerċitawx il-libertà tal-espressjoni tagħhom. Għandna kellna eżempju dal-għod illum. Dawn huma mafja. Robert Abela, Joseph Muscat u l-klikka kollha li tħaqtu bina u ħallejtu li lilna ħudkom Maltin jisirquna, aħna hawn qegħdin għax irridu li ġustizzja ssir. U hawn se niqbgħu għax minnkom ma nibżawx. U mhux sanħallukom bl-ebda mod li l-ġustizzja tfixkluha. Grazzi.